Investiment ġdid ta' 700,000 euro mill-Gvern qed jiffinanzja l-ħidma tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni fl-ewwel fażi ta' restawr fuq il-Bastjun ta' San Pawl li forma parti mill-fortifikazzjonijiet tal-Kottonera. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici flimkien ma' Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli. Hawn tkellem il-Perit Stephen Seracino Anglot li hu responsabbli minn dan il-proġett. Bħalissa qed isir il-bdiel ta' ġebel li kien iddeterjorat ħafna li jista' jikkawża problemi strutturali, allura qed isir b'ġebel ġdid bil-forma oriġinali tas-swar. Il-Ministru Bonnici esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan l-investiment ieħor biex jibqa' jiġi preservat is-sit importanti fost diversi proġetti oħrajn simili mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni biex ikompli jitħares il-Wirt Storiku Nazzjonali. Issa bdejna nagħmlu restawr fuq il-Bastjun ta' San Pawl. Dan huwa proġett li se jkun maqsum fit-tnejn. L-ewwel fażi hija mistennija li titlesta bħal dan iż-żmien sena u din hija l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li dawn is-swar qed jiġu restawrati. Aħna rridu nirrestawraw is-swar kollha tal-Kottonera. Restawri ieħor simili fil-Kottonera dak fuq il-Bib ta' Santalina u swar ma' ġembu fid-daħla ta' Bormla għadhom kemm ġew inawgurati fl-aħħar jiem. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli apprezzat il-ħidma impeccabli tad-Dipartiment fuq siti patrimonjali f'pajjiżna. Ġejna nżuru aktar xogħlijiet ta' restawr grazzi għad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni sabiex naraw din il-kullana ta' xogħlijiet differenti u llum iva qegħdin inżuru x-xogħol ta' restawr fuq sur San Pawl. Ir-restawr jinkludi tindif tas-sur bdil tal-ġebel biex ma jinħolqux problemi strutturali waqt li l-istruttura unika se tissaħħaħ iżjed. Is-Sindku ta' Bormla Marco Aġus irringrazzja lill-Gvern u lid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni għal dan ix-xogħol impeccabli li qed isir fuq is-swar li jdawru t-tliet tibliet. Is-swar tal-Kottonera kienu protagonisti fi żmien l-imblok tal-Franċiżi bejn is-snin 1798 u l-1800 wara li dawn ingħalqu hemm flimkien mal-Belt u l-Furjana. Bħal-oħrajn dawn għandhom evidenti fuqhom numru sostanzjali ta' ħsarat mill-balal tal-kanuni li kienu sparati mill-Maltin dak iż-żmien. Minn barrek aktar il-qudiem waqt it-tieni gwerra dinjija swar servew fil-protezzjoni taż-żona fejn reġgħu saru ħsarat estensivi mill-bombi tal-assi.